Etienne Bartolo ta' 36 sena minn Birkirkara wieġeb mhux ħati għal l-akkuża ta' omiċidju ta' Rodri Grech nhar id-29 ta' Marzu. L-Ispettur Kurt Zara qal lill-Maġistrat Natasha Galea Xiberras li għal ħabta ta' sija u nofs ta' filgħodu l-Pulizija kienet informata li fi triqtu ma' Sfenek f'Birkirkara kien hemm ammonti ta' demm mal-art u hemmhekk instab il-vittma mitluf minn sensieħ. L-Ispettur stqar mal-qorti li mill-investigazzjoni tal-Pulizija irriżulta illi l-aħħar persuna li kellem il-vittma kien propju l-akkużat li hu magħruf bħala il-Vojt. Mill-interrogazzjoni li saret lil persuna li tat l-aħħar għajnuna lill-vittma intqal illi l-aħħar kelma li qal Grech qabel intilef minn sensieħ kienet Vojt. Fil-qorti ġie spjegat li l-omiċidju seħħ wara beħ ta' drogi kif il-ġlieda li waslet għal mewt ta' żagħżugħ Karkaris bdiet meta l-akkużat allegatament mar jixtri droga mant il-vittma iżda qallu li kien se jħallsu l-għada għaliex ma kellux biżżejjed flus. Kien hawnhekk li inqalet kommozzjoni u l-imputat allegatament ħareġ il-mus u taħdaqiet bih qabel ma ħarab minn fuq il-post. Etienne Bartolo ikun akkużat ukoll li kien fil-possess arma regolari u li kisser l-ordni pubblika. Fil-waqt li ma talabx għal-ħelsin mill-arrest, l-avukat difensur innota li l-akkużat għandu kondotta relattivament nadifa għal kontrarju tal-vittma. Il-vittma Rodri Grech ta' 26 sena minn Birkirkara wkoll miet jumejn wara li qala daqqiet tal-mus, propju ftit tas-sigħat qabel ma tressaq il-qorti l-allegat qattil tiegħu.